Tnediet l-iskema ta' rifużjoni ta' depositi mħalsa minn koppji li kienu se jiżżewġu kellhom jippostponu t-tieġ minħabba l-pandemija. L-investiment ta' €2 miljun parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika se jorqod lil dawk il-koppji li kienu se jiżżewġu bejn it-8 ta' Marzu u l-aħħar ta' Settembru li għadda. F'sala rinomata ċelebrazzjonijiet ta' tiġijiet fil-Busket, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri saħaq li dawn il-koppji li kienu se jiżżewġu jew jingħaqdu f'unjoni ċivili jistgħu igawdu sa massimu ta' €2,000. Naraw li bħala gvern naħsbu f'kulħadd. Ġi meta flimkien mal-Prim Ministru nidejna l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, semmejna dil-miżuri allokajna s-somma ta' €2 miljun sabiex dawk il-koppji li jkunu posponu t-tieġ tagħhom u tilfu dak id-depożitu jkunu jistgħu benefikaw sa' €2,000 fotja refund l-istess koppji. Kemm jista' jkun nippruvaw ngħinuhom ħalli dik is-sagrifiċċju li jkunu qed jagħmlu ntaffulhom mill-għajnuna li nistgħu. Fost l-oħrajn ir-rifużjoni se tkun applikata għal servizzi relatati mal-biss tat-tieġ, kiri ta' karozzi, fjuri u arranġamenti oħra, dawlu mużika u servizz ta' korja u kant. Fis-sala tal-Busket kien hemm evidenti l-prekawzjonijiet li qed jittieħdu f'ċelebrazzjonijiet simili, fosthom id-distanza bejn l-imwejjed u s-siġġijiet u tqassim tal-ikel u x-xorb fuq dawn l-imwejjed. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Xkembri għalli l-applikazzjoni tista' tiġi sottomettata sa mhux aktar minn 6 xhur wara li jkun seħħ it-tieġ fl-uffiċċju tal-Kummissarju tat-Taxxa. Il-koppja trid tippreżenta dokumenti validi bħal irċevuti fosthom minn dawk li provdew is-servizz li jridu jikkonfermaw bil-miktub li tassew żammew id-depożiti.